Iċ-ċentru tal-volontarjat Fraħal Ġdid u l-5 ċentru tax-xorta f'Malta li sar b'inizjattiva tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. Iċ-ċentru ilu jopera minn Lulju u issa jista' jibda jintuża it-tieni solar tal-post. Dan ser iżid l-ispazju u l-appoġġ b'faċilitajiet differenti lil qaqdiet volontarji tan-nofsinhar ta' Malta. Il-Ministru għall-Volontarjat Giulia Farrugia innotat li f'4 xhur iċ-ċentru ntuża aktar minn 70 darba. Dan huwa wieħed miċ-ċentri li meta minna ir-riċerka sibna li għandna 900 taqda f'din naħa tal-pajjiż illi jkunu waqdiet żgħar imma mhux neċessarjament li għandhom il-binja tagħhom. Allura tat opportunità ta' spazju illi jilqa' lil qaqdiet volontari 24 siegħa kuljum jistgħu jibbukjaw online. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill għas-settur tal-volontarjat Mauro Paċ Paraskandolo qal li l-post jista' jintuża kemm minn qaqdiet li m'għandhomx l-ispazju tagħhom iżda wkoll għal dawk li għandhom spazju iżda jixtiequ jiċċaqalqu jew jorganizzaw attivitajiet band oħra. Bħala faċilitajiet għandhom screens fejn jistgħu qabdu laptop jagħtu presentation, imwiegħed fejn jistgħu jagħmlu l-laqgħat u anke faċilitajiet ta' kitchenette tajjeb u ovvjament faċilitajiet oħra sabiex dak li jkun jista' jiġi jagħmel satej, jagħmel il-laqgħat. Iċ-ċentri l-oħra tal-volontarjat jinsabu l-Belt, ir-Rabat, Birkirkara u x-Xewkija.